Zebbuġija b'kariżma unika. Vuċi rispettata kemm fil-kamp lokali kif ukoll dak internazzjonali. Ta' tħajja lis-Saħara ta' Witafrit u llum din is-Saħara hija xejn mingħajr l-enerġija bellusija ta' din l-artista Maltija. Personaġġi sinjuri llum ilaqgħakom ukoll ma' Mary Rose Mallia. Mary Rose Mallia, kif tiddeskrivi lilek nifsek ftit kliem? Mara sempliċi, bla pretenzjonijiet, qatt ma ħsib li jiena xi star, inħalli l-ħadd ieħor jgħid jiena xi nsarraf u nħobb il-familja ħafna ħafna ħafna. U issa da żmien naħseb li l-familja tiġi l-ewwel qabel kollox. Speċjalment kemm ilhom li mietu il-mama u l-papa u t-sijiet li kienu joqogħdu magħna, jiena mhux ngħid ġenituri kelli ħamsa. Trabbejt magħhom jiġifieri u rabbewni bożza u tawni ħafna valuri tal-ħajja. U anke kelli pereżempju tziju Don Salf kien il-kritiku tiegħi pereżempju, anke jekk jisma' xi song. U jgħidli mer dik tajba għalik burkanta. L-ewwel song li kantajt f'ħajtek. La zanzara. Kif tmur? Era una zanzara jinabitu zasera. Kif fa tin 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 Laqqas nista' ngħidha, laqqas nista' ngħidha x'għandi ħafna u ħafna li huma l-qalbi għax jiena xi kultant ifakkruni anke d-nies pereżempju isma' rajtek hemm u mhux ninsa taf għaliex kollha huma l-babies tiegħi imma tant tagħmel taffarijiet illi jekk sa nagħmel xi ħaġa, jew sa nagħmilha sew jew ma nagħmilix. Tibżam xi ħaġa? Id-demm. Jekk nara d-demm ħoss naħas ħażin. U l-iktar ħaġa li toġbok f'ħajtek? L-imħabba. Għalija nnifsi għal ħadd ieħor. Għax jekk ma tħobbx lilek innifsek, ma tkunx taf tħobb il ħadd ieħor. Mary Rose, xi tbiddel fik? Bħal issa naħseb xejn taf. Għax anke l-figura issa qed tħossni tajba. Qed tħossni tajba għandi nirringrazzjala s-saħħa u l-familja tiegħi wkoll, ġifieri, u qed nieħu ħsiebhom biex ikunu f'saħħithom ukoll għax anke nsajrilhom healthy u m'għandu bżonn xejn iżjed. Inti persuna ta' suċċess. X'inhu s-sigrit ta' suċċess? Is-suċċess li inti l-udjenza tiegħek ittija l-affarijiet minn ruħek, minn qalbek. Għax inti meta tkun qed tagħti minn qalb, kwalunkwe interpretazzjoni fl-acting jew fil-kant huma jagħtuk lura. U inti tirċievi, allura hemm dik il-ħaġa reċiproka, inti tagħti u ma jagħtuk. Il-pubbliku importanti għalik? Ħafna, ħafna, speċjalment il-pubbliku Malti. Għax il-pubbliku Malti għallimni kif għandi nindirizzah. Pereżempju meta mort l-ewwel darba l-Ġermanja jiena għamluli set il-television kont il-CTF. Insomma, u armawli set. Ramawli set biex nagħmel Blue Summer Lies. U kien hemm kellna l-ġurnata sħiħa biex nirriherzjaw. Wara l-ewwel żewġ rehearsals qalu li m'għandek bżonn niżjed tintaf. Għax jiena kont diġà popolari hawn Malta u għamilt kif jgħidu t-Taljani kavetta, minn jaf kemm il-darba għamilna teleseries jew nkella songs hawn Malta jekk tħoss bal tiġi tibda mill-bidu.
Et issemmi Telesiris, inti attriċi, kantanta, subred biex najdu hekk, x'ti preferi? Nerġa' ngħidlek illi ma nafx. Skont xi tuni jiena ninterpreta. U l-iktar karattru fil-qasam tad-drama li ħadd biex irtagħmel? Ma qas nistax pereżempju Lieni, Saverja fiċ-ċoqqa. Tfakar xi frażi minn ta' Saverja hekk fiċ-ċoqqa? Binti għalfi għamiltinna hekk. Jienu Kler, pereżempju, u ħi Salvinu Lieni. Pereżempju, għamilt darba saħħara Amerikana. Shut up, pura, pura, spellin coconuts. Jiġri, kollha għandhom il-karatteristika tagħhom. U kollha niftakar xi ħaġa minn tagħhom u jiena meta kelli 15-il sena għamilt The Fledermaus, għamilt il-main part tal-Fledermaus. U għadni niftakar ġifieri skont ngħid. Kindly close the window, there's somebody got a rolling outside. Jekk pereżempju tgħid li kantali ftit biċċa nkantajlek. Mela kantali. My dearest one, when you are gone, despondent I shall be. How shall I find consolation till you come back to me? Melrose, illum nistanedu li għandek 50 sena, għax hekk anniversarju tal-karriera tiegħek. Għandek ħolm wara 50 sena? Jiena kull darba li ngħid issa noqgħod kwieta u nirtira jinqala xi ħaġa oħra. U x'inqala l-aħħar? Donnhom il-producers kollha li qatt ħdimt magħhom barra minn Malta qed isibuni, qed ifittxuni u jsibuni. U inti tħoss, Melrose, illi dan is-suċċess tiegħek huwa għal raġuni partikolari, għax forsi inti saqajk mal-art għax inti. Jista' jkun hu għax. Jien naħseb li jien qatt ma kelli familja għaliex il-bambin tant għandi talent illi ma jistax ikolli talent familja u jiena il-mottow tiegħi hu jekk se tagħmel xi ħaġa għamilha sew. U kieku kelli familja kont iddedika ruħi għall-familja. Mary Rose, sibt il-lampa tal-għadin, ħareġ il-ġini għallek għandek tliet xewqat. X'ikunu x-xewqat ta' Mary Rose Mallia? Is-saħħa tiegħi? U tal-familja u l-paċi fid-dinja u l-faqar, ma jkunx hawn iżjed faqar. Mir-Rose, tibki? Uħ, daqs kemm nitħaq nibki. Tagħmel l-iswiċċ. Mqar nara xi ħadd pereżempju qed ibati fuq it-television jew x'imkien. Gelgur jinżel. U Mir-Rose faċli iddaħħaqha? Leta. Għax naħseb tant ok, jekk inti pereżempju nkun qed nara xi teatru u vera jkun maħdum sew u nemmen li dawk l-attur qegħdin jagħmlu ċerti affarijiet illi pereżempju u d-daħq jiġi faċli għalihom, jiena l-isbaħ udjenza. Min jaf kemm il-darba jgħidu li mer u qogħod innemmek ħad nittestjaw il-play jekk hix tajba. Għax jiena nfaqqa d-daħq u mbagħad. Jekk toġobni jekk il-ħaġa hija tajba, nfaqqa lek id-daħq. U jekk le? Jekk le, noqgħod kwieta. Ġieli ta' jkun hemm xi ħaġa li pereżempju toġobni so and so. U ma tkunx ħażina wkoll. Ma ġifieri nitbissem, mhux ngħajjad. Għandek xi aneddotu ta' xi ħaġa li ġġalek daw il-50 sena ta' karriera li tgħid stħajt żlaqt waqgħet taċ-ċajt ġara xi ħaġa. Mhux żlaqt waqgħet quddiem in-nies. Da konna l-Manuel, il-Teatru Manuel, u kont qed nagħmel play ma' George Mikallef u Hector Bruno. U jiena rix affarijiet kienet dik l-affari u kien hemm it-taraġġ. U kelli basket għaw il-handbag insomma u il-Hector għatlu ċokrat jajna l-esta biex jimmorru blum bum! Saħ! Tirt,
U d-dis għalu il-laħwa xistan damlet meri r-sabun r-rġajta. Imma mbaċin għaxi ma għomċ li no hija kien għat jamil parti fil-play u għalu lu il-xwaħda zel għet meri r-rose għal ħamur nara. Umbaċ, Hector għalli, mir, nal-u separju għatlu għand id-dem, għaxin għan nibżam id-dem, sawa. Għalli le, għatlu ma għajimni għan komplu. Għajimni u komplejna. Bat għalli suppus id-din namlu bħalissa xin fxin. Għatlu, jino għint id-din nġildu, itlaq lem. Melrows, dal-karattru vivaċi, uniku, minn fejġi? Minn għant il-papa. Papa kien. Minn jaflili u l-familja tagħna. Aħna kollek, kuzzijiet ukoll, ġifieri, għalhekk nimmissjom ħafna. Li sewwa tzijiet li jgħixu magħna u anke l-ħut il-mama ta' unkel mama, ġifieri hekk kienet ukoll. Inħobbu l-ħajja, inħobbu l-xulxin. Allura u l-papa kien reċ ta' everyday life. Papa meta kien ġuvni kien mar Londra jittanta xortiħ fi teatru. Marja jxemmek. Merus, misa sija personali ħafna. Merus Mallija, diva, mara gustuza, minn jaf kem kelle korteġġaturi. Lebda wieħed minnhom ma kien tajjeb biżejjed għalik? Kifet lek naħseb jina tant il-bambin qabbini bit-talent illi kelli ħafna minn resaq viċin. Imma mbagħad ikun hemm xi ħaġa jew ma jkunx the right time, jew ma jkunx niskopri illi mhux raġel kif ħsibt jien. Allura isu mbagħad il-ħajja timbuttani lejn il-karriera terġa'. Mary Rose, ħafna żgħażagħ fil-kant, fil-teatru, jisperaw ruhom minnek. Inti x'parita tiegħhom? Biex jekk se jagħmlu xi ħaġa jew jagħmluha sew jew ma jagħmluhiex u jieħdu l-affarijiet bis-serjetà. Hawn ħafna minn qiegħed jidħol sew fid-drama, sew fil-kant, biex minn għalih ħajsib partner, jew minn għalih sa jsib jien naf sa jsir sinjur. Jekk l-affarijiet ma tagħmilhom sew, ma jirnexxux. Kanta li biċċa mis-saħħar ta' wieħed frid. Tajna, għata jazawzuħ minn ta' s-signuri, u inti, jannobli tal-ibnit, Alessandro il-tawlin id-Isabella, minn kien jgħajdu li sensibek dan-naħid. Mirrows, l-aħħar mistoqsija. 50-70 sena oħra jiddeċiedu li jagħmlu bust għal Mirrows Mallija. U qed jaħsbu se jiktbu taħt il-bust. X'jiktbu? Mirrows Mallija xiex? Għexet kif ridet. Grazie.